Inaugurata bħal balzan il-binja tal-uffiċini l-ġodda tas-Sigma Group. Sigma Group li beda minn uffiċċju żgħir f'Malta illum kiber f'organizzazzjoni internazzjonali b'aktar minn 250 impjegat f'diversi pajjiżi. Din is-sena biss Sigma mistenni torganizza 7 avvenimenti ewlenin li se jiġbdu aktar minn 100,000 delegat, inkluż Sigma Euromed f'Settembru li ġej fil-Malta Mediterranean Hub fil-Marsa. Il-fundatur tas Sigma Group Eman Pulis esprima l-entużjażmu tiegħu għal din il-fażi l-ġdida f'Malta filwaqt li żied jgħid li matul din is-sena l-organizzazzjoni ser tkun qed testendi l-preżenzi tagħha b'uffiċini ġodda fl-Indja u s-Serbja. Id-direttur ta' Sigma Group, Clive Terribile, għal dawn l-iżviluppi se jsaħħu l-konnettività globali tal-kumpanija. Apparti l-kważi mitħaddim li għandna ġew Malta, nħadmu 250 ruħ globalment f'uffiċini oħra bħal Ċipru, Belgrade, l-Indja u anka l-Brazil. Fej qabel konna organizzaw event wieħed u Malta, illum organizzaw 7 events. U il-pjani tal-futur huma li nibqgħu norganizzaw u nittepjaw f'markets u f'postijiet ġodda għal-ġejjin biex nkomplu kabru. F'inaugurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan l-investiment jikkonferma l-irwol ewlieni li Malta għandha fil-qasam tal-iGaming u fis-settur tal-konferenzi internazzjonali. Seħ l-inaugurazzjoni bħala ċelebrazzjoni ta' suċċess ekonomiku li jirrifletti l-ambizzjoni u l-viżjoni. Dr. Abela qal l-industrija tal-iGaming tibqa' waħda mill-pedamenti ekonomiċi ta' Malta u permezz ta' regolamentazzjoni soda u innovazzjoni teknoloġika il-pajjiż se jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu bħala ċentru ewlieni fil-qasam tal-lob diġitali. Hawnhekk assistejna l-ħolma t-ispirazzjoni kolli nsejħilha ta' xi ħadd li jemmen fih innifsu, l-pajjiż jemmen lura fih. U minn dik li twildet ħolma llum għandna realtà ta' kumpanija li timpjega 250 persuna kemm f'Malta kif ukoll madwar id-dinja f'settur li huwa wieħed minn dawk li jaqgħad preċiżament mal-viżjoni ekonomika li għandna l-pajjiżna li nibqgħu ninvestu f'setturi ta' iżjed kwalità u l-opportunitajiet li qed jaħtfuhom iż-żgħażagħ ħawċinu Maltin. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri, il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jappoġġja dan it-tkabbir billi jħejji l-pjanijiet għal ċentru ta' konferenzi li se jkompli jsaħħaħ is-settur turistiku u ekonomiku ta' pajjiżna b'enfasi fuq il-kwalità. Tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli appoġġja inizjattivi bħal dawn li jġibu aktar investiment, impjiegi ta' kwalità u tkabbir sostenibbli għall pajjiż.